Merħba bikom u grazzi tal-li naqattu maħna sabiex aħna namlu din il-polza għadħul fl-ewwel sena kindergarten ġewwa kindergardens ta' St. Francis. Nirringrazzjakom ukoll li jumejn ilu wkoll naqattu maħna biex għamilna il-laqa ta' preparazzjoni. Ħanibdew din il-laqa tagħna billi l-ewwel nagħmlu tal-baċ kejkna tajjeb bħalma għamilna anke dikinhar u mbagħad ngħaddu għal polots li għandna u li ħantellaw qudiemkom u nċemplulkom anke waqt dan il-proċess. Nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier, tal-Ben, tal-Spiritu Santu, Amen. Nixtieq qabel xejn li nitolbu għal tfal tagħkom u għalikom u għall-edukaturi li qed ikollhom daw it-tfal sabiex hekk daw it-tfal jikbru u jsiru bnedmin u persuni kif aħna lkoll nixtiequhom u li talla lkoll. Nixtieq ukoll kif tlabna dikinhar ukoll nitolbu għal daw in-nies li tant qegħdin ibatu minħabba t-terremot li sar ġewwa s-Sirja u t-Turkija. Nitolbu l-Sitna Marija għall-għajnuna tagħha. Slim għalik Marija bil-grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Ġesu Giuseppi Marija itolbu għalina fl-isem tal-Missier, tal-Ben, tal-Spiritu Santu. Amen. Kif spjegajnilkom il-biraħ lura, aħna għanna diversi polots issa li ħanamlu u l-ewwel waħda hija bejn 6 bniet li jixtiequ jmorru ġewwa St. Francis l-Imsida, imma sfortunatament għandna 3 postijiet biss tajjeb, għalhekk l-ewwel polza li ħanamlu dolodu issa hija bejn daw is-6 bniet ħantellawhom waħda wara l-oħra s-sitta li huma u mbagħad wara li ntellaw il-polza inċemplu l-ewwel 3 biex naraw jikkonfermawx kif huwa mistenni li jibatu tfal tagħhom ġewwa l-Imsida. Ħantellaw il-polza, 6 polots qegħdin hawn kollha ħantellawhom. Tajjeb, ma nafx kif il-kamera tippikjhom hekk. U nistgħu għandi s-Sinjura Kassar li tieħu ħsieb l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja li qiegħda ttella l-ewwel waħda u ħannaraw ta' min sa tkun. Ekku qiegħda l-ewwel waħda f'idejja issa u hija tal- M1476 ta' Izzo Bartolo Izzi. Wieħed 476 Izzo Bartolo Izzi, number 1. Tajjeb, ekku dik l-ewwel waħda. It-tieni waħda hija ta' wieħed 460 Falzon Lara Mari. Falzon Lara Mari, wieħed 460 1460. Dak huwa il-number 2. U issa ngħaddu għal numru 3 li huwa tal-1900 Eli Buzuttil. Buzuttil Eli 1900. 1900. Buzuttil Eli. Dan huwa il-number 3. Ekku se ngħaddu għal number 4. Li huwa tal-1917 Chanel Zammit. Zammit Chanel 1917. Dan huwa il-number 4. U issa ngħaddu għal 5 polza ħannaraw ta' mini tajjeb ħalli konna rrekordaw ukoll ħalli kulħadd ikun jaf li t-tfal tiegħu kollha kienu hemmhekk tajjeb daw is-sitta. Hija tal-1614 Riley Buġejja. Buġejja Riley 1614. U dan huwa il-number 5 il-5 post. U fis-6 post għandna lil 2137 Megan Zara. Zara Megan 2137. Dak huwa il-number 6. Issa sa nibdew nċemplu minn dik li ġiet fl-ewwel post, li fl-ewwel post għandna lil Izzo Bartolo Izzi. Tajjeb, ħanċemplu la propju issa din nċemplu n-number, ħannaraw tikkonfermax l-għażla tagħha St. Francis l-Imsida. Sewwa, mela ħanimmarka jien ukoll fuq hawnhekk. U t-nistennew t-nċemplu la propju bħalissa. Aħna qegħdin nikkomunikaw magħkom nagħmlu din it-trasmissjoni propju mill-refitorju tal-Kurja tal-Arċisqof. Nixtieq nirringrazzja għal Father Stefan u t-tim tiegħu mill-Media Center għandna Sara fuq il-kamera tal-li qed jgħinuna f'din it-trasmissjoni li intom tistgħu issegwu minn fuq
website tal-Knisja, knisja.mt. Tajjeb, dal-waqt ikonna għanna fuq il-linja diġa l-Sinjura Bartolo u dal-waqt kum maħna, għanna raw konna t-tweġiba minna uftiti. Tajjeb. Edda fuq il-linja ħatkun maħna issa. Bonġu Sinjura, l-għodwa tajba. Hello. Hello, Sinjura. Grazzi tal-lina għatmana. Inti għal St. Francis imsida jow? Għall-imsida, all right, tajjeb. Nirringrazzjawk, Sinjura, għadna kif tellajna l-pod. Għadna kif għamilni hissa l-belet. Iva, iżi ġiet l-ewwel waħda, Sinjura. Proset, hemm kesħemek. All right. Grazie, nawgurawlek, Sinjura. Grazie, tinċemplu number 2. Grazie, Sinjura. Grazie. Bye. Tajjeb. Hello. All right, bonġu, Sinjura. Father Charles Mallija unek mill-iskejjel tal-Knisja l-mamma tal-Ara Marina. Naħseb u xek, Mrs. Falzot. Naħseb t-segwina fuq l-internet sewa u naħseb u Lara ġiet fit-tieni post. Inti satibata St. Francis imsida naħseb? Iva, St. Francis imsida. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazie, proset. Grazie tal-li naqat manna. Dak kien il-number 2 u issa din nċemplu number 3 li għanna Sinjura Buzuttil, Eli Buzuttil. Tajjeb, għet nċemplu la propri bħalissa ħatajdinna għanda. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Għal-Eli, nasab għall-imsida, u xek. Grazie, Sinjura. Grazie ħafna, naprezza. Thank you, bye. Mela Eli Buzuttil u kol għattilet post ġewa l-imsida. Issa ħanif u daqxejn minn din it-trasmissjoni ħalli nipreparaw għal-polza li jmiss, għax kif tafu fil-polza li jmiss ħajjihdu sem dawk li ġew fil-raba l-5 u 6 post li huma Zammit Chanel u Riley Buġeja, Riley Buġeja u Zara Megan, sewa għanna daw it-tliet titfal li ġew ir-raba l-5 u 6 post ħajnaqdu wkoll magħhom żewġ titfal oħra u ħantellaw il-polza bejn dawn il-5 titfal. Dawn kunu jistaw janżlu issa bejn postijiet, għanna 4 postijiet ġewwa St. Francis Birkirkara u 5 postijiet ġewwa St. Francis San Juan. Tajjeb, qed nippreparaw il-polza, naħseb għandkom qudiemkom issa ħanifqu daqsxejn mit-trasmissjoni u nerġgħu naqdu magħkom żewġ minuti oħra.
Merħba bikom, erġajna, sinjura, erġajna naqadna ma'kom, preparajna il-polozza hawnhekk tal-5 tfal li ħajjeħdu f'din it-tieni polza għal bniet li huma għal St. Francis, għandna 4 postijiet St. Francis Birkirkara u 5 postijiet St. Francis San Juan, tajjeb. U għandna 5 tfal, 3 minn dik il-polza li għadna kif għamilna u 2 oħra Zammit Alessia u Monreal Krista li se jizdidu ma' dawk it-3 u kanna 5 u ħantellaw il-polza. Ħanaddu għal din il-fazi issa fejn intellaw dawn it-3 tfal, ħanaraw minn se jiġi l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-ħames. Mbagħad wara li ntellaw dawn il-poloz, inċemplulkom u tajdunna l-għażla tagħkom li ma' skola ħatażlu. Jekkux St. Francis Birkirkara jew St. Francis San Juan. Mela, l-ewwel waħda hija il-1755 Alessia Zammit. Zammit Alessia 1755. Din hija number 1. Tajjeb. U issa ngħaddu għan number 2. Il-number 2 hija ta' 2137. 2137 Megan Zara 2137 Zara Megan. Il-number 2. U issa ngħaddu wkoll għat-tielet polza li fiha għandna lil-1917 Chanel Zammit 1917 Zammit Chanel 1917 1917 li qiegħda fit-tielet post. Tajjeb, ekku dak it-tielet post ukoll, issa ngħaddu għar-raba' post. Fil-raba' post għandna lil-Rajli Buġejja 1614 Buġejja Rajli li tinsab fil-raba' post. U issa ngħaddu għal dik li qiegħda fil-5 post li hija Krista Monreal 2101 Krista Monreal qiegħda fil-5 post. Issa ħanibdew nċemplu minn dik li ġiet fl-ewwel post, tajjeb, u naraw se tkun l-għażla tagħha jew hekkux St. Francis Birkirkara jew St. Francis San Juan. Qed inċemplu bħalissa lil mamma ta' Alessia Zammit. Tajjeb, qed inċemplu la propju bħalissa, daħlet fuq il-linja propju bħalissa u dalwaqt tatina r-risposta tagħha wkoll. Nirringrazzjawkom li qegħdin issegwuna, nfakkar li tkunu tistgħu taraw filmat dan il-video tkunu tistgħu ġaraw fuq il-website tal-Knisja. Ekku l-għodwa tajba, Sinjura Zammit, l-għodwa good afternoon, yes. San Juan, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazie, proset, grazie, Sinjura, apprezzaw, thank you, bye-bye. Mela Alessia ħatkun ġewwa San Juan u mbagħad se ngħaddu għal dik li qiegħda fit-tieni post il-Megan Zara tinċemplula bħalissa ħannaraw se tkun l-għażla tagħha jekkux San Juan jew Birkirkara, tajjeb. Nfakkar mela kif kont ngħid l-ewwel li din il-polza tkun dan il-recording ta' din il-trasmissjoni li qed nagħmlu magħkom bħalissa tkunu dejjem tistgħu tarawha fuq knisja.mt tajjeb bħalma hemm ir-regolamenti u l-ismijiet ta' kull min jieħu sehem fil-parteċipazzjoni ta' dawn il-polots kollha mhux dawn biss imma anke fil-livelli l-oħra għat-tieni sena kindergarten għall-ewwel sena primarja u anke għall-ewwel sena sekondarja. Għandna wkoll għal din is-sena wkoll polza żgħira ftit postijiet għal St. Monica Gżira fir-raba' sena primarja tajjeb. Neħdu ħsieb ukoll il-polots aħna dħul anke fl-iskejjel ta' Għawdex u anke informazzjoni dwar dan issibuh propju fuq din il-website knisja.mt, però tridu tmorru fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja tajjeb u sibu d-dettalji kollha. Fakkar ukoll li jkun hemm il-polza ġenerali li issa aħna nikdbulkom sewa nikkonfermaw dak li qed nagħmlu sa permezz ta' email u ninformawkom permezz ta' email nitolbukom tikkonfermaw dan għal-għażla li tkunu għamiltuha propju qudiemna u nitolbukom anke li tikkonfermaw il-kollaborazzjoni tagħkom ma' skola li nitolbu aħna l-iskejjel ħaġa naturali naħseb jien huwa kważi ovvju
li nitolbu l-edukazzjoni u l-formazzjoni ta' tfal hija kollaborazzjoni bejn il-familja u l-iskola, u aħna nitolbu l-kollaborazzjoni tagħkom sabiex intom tieħdu sem fil-formazzjoni ta' ulidkom tajjeb, u għalhekk nistidnukom ka tiffirmaw turu l-approvazzjoni tagħkom tal-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola. Bħalissa din inċemplu l-sinjuri ta' Meganzar. Alright, għanna xi diffikultà għaliex mar biex naqbdu s-sinjuri Zara, nċemplu bħalissa ħnerġgħu nċemplu u fil-każ immexxu pass pass. Ħanniftehmu aħna nistgħu fil-każ nagħtu ftit ċans u mmexxu għal min imissu, peress li għandna diversi postijiet kollox kellna 4 għal Birkirkara u 5 postijiet għal San Juan, u l-ewwel post li jittieħed kien għal San Juan, jiġifieri s'issa baqgħu 4 postijiet Birkirkara u 4 postijiet San Juan. Laqqas jekk jittieħdu kollha fl-iskola minnhom għandna post għal kulħadd. Tajjeb għadha kif tfietu il-mobile għalhekk issa din inċemplu tat-tielet post, inċemplu tat-tielet post, ħanaraw se tkun l-għażla ta' min qiegħed fit-tielet post, għandna l-Chanel Zammit, nittamaw li nkunu iktar fortunati, u naqbdu l-Sinjura Zammit ħalli tagħtina risposta u tgħidilna x'inhi l-preferenza tagħha jekk hux Birkirkara jew San Juan. Tajjeb, nfakkarkom li qegħdin fit trasmissjoni live illum il-ħamis 16 ta' frar tajjeb, il-ħin naħseb bħalissu maċi l-kwarta, u nirringrazzjawkom tal-li qegħdin issegwu. Aħna nagħmlu din it-trasmissjoni bis-saħħa ta' Media Center li jgħinuna f'din il-ħidma li aħna qegħdin nagħmlu flimkien magħhom. Tajjeb, aħna neħdu ħsieb ukoll il-polo ta' dħul fil-livelli l-oħra, kemm fit-tieni sena kindergarten anke fl-ewwel sena primarja, ekku għandna l-Sinjura Zammit, il-mamma ta' Chanel, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura, wara nofsinhar it-tajjeb, mela għal Chanel San Juan jew Birkirkara? San Juan. Grazie Sinjura, grazie, proset. Mela Sinjura, il-mamma ta' Chanel Zammit għanżlet il-post għal San Juan, issa ħanċemplu l-nijat fil-raba post. Għanna l-mamma ta' Rajli Buġeja, tinċemplu la bħadissa. Nfakru li minn qiegħed fit-tieni post ma rnexxinniex naqbdu permezz tat-telefon, issa fil-każ nerġgħu nippruvaw, fil-każ nikkonfermaw wara x'inhi l-għażla tagħhom. Fortunatament għandna post għal kulħadd hawnhekk kemm jew San Juan jew Birkirkara. Għandna lill-mamma ta' Rajli Buġeja fuq il-linja. Iva, l-odwa tajba wara f'sinar tajjeb, Sinjura, x'ti preferi San Juan jew Birkirkara? Birkirkara. Nirringrazzjak, Sinjura, u nawguralkom. Mela, le, Sinjura. Iva, xorta tkunu fuq il-waiting, mistoqsija tajba, Sinjura saqsietni jekk tistax tkun fuq il-waiting list tal-imsida. Iva, aħna xorta ħanpoġġukom fuq il-waiting list tal-imsida, dana il-waiting list nippubblikawa lejn l-bidu tal-Ulju bej wieħed u ieħor wara li nkunu għamilna l-polots kollha tajjeb u jkun hemm l-ismijiet ta' kulħadd jidhru hemmhekk. Grazzi, Sinjura. All right, iva. Grazzi. Ciao. Aħna nimmaġinaw li speċjalment dawk it-tlieta li kienu ħadu sem fil-polza l-oħra u li għandhom ħuthom jattendu St. Francis l-imsida, nifmu ħaġa ovvja li dak li kun jippreferi kieku din it-tifla f'dan il-każ tkun ukoll ma' ħuta ġewwa l-imsida, sewa għaskariġ tfal imorru fl-istess skola. Ja sfortuna li m'għandniex post għal kulħadd, għalhekk nifhmu li intkom tkunu tixtiequ xorta tibatuhom ġewwa St. Francis imsida. Ok, qed inċemplu propju sanna lil mamma ta' Krista Monreal fuq il-linja wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Tajjeb, għal Krista San Juan jew Birkirkara? Għal Birkirkara. Nirringrazzjak, Sinjura, u nawguralek. Grazzi. Mela, forsi nerġgħu nippruvaw għal darba oħra inċemplu l-mamma ta' Megan Zara, tajjeb,
biex naraw se tkun l-għażla tagħha. Nfakkarkom li l-għażliet li kellna sissa l-ewwel post mara San Ġwan, it-tielet post għal San Ġwan, ir-raba' post għal Birkirkara u l-ħames post għal Birkirkara. Bħalissa għandna fuq il-linja l-mamma ta' Zammit Megan għandna se tkun l-għażla tagħha. Tajjeb, qed nistennew risposta għal deċiżjoni tal-mamma ta' Zammit Megan. Zara, mhux Zammit, skużawni. Megan Zara. Mela, fakkarkom li dejjem tkunu tistgħu tużaw dar riżultat fuq il-website tal-knisja.mt u aħna nista' nikdbulkom permezz ta' email fejn ninfurmawkom sabiex tikkonfermaw din l-għażla li intom għamiltu bil-kitba tajjeb u nagħtukom anke xi informazzjoni oħra. Aktar il-qudiem imbagħad tikkomunika magħkom l-iskola ħafna iktar il-qudiem għax għadna fil-bidu tas-sena tajjeb aħna għadna fi frar u dat nippreparaw aħna Settembru li ġej u għad isiru l-polozza tħol l-iskejjel kollha l-oħrajn. Tajjeb u dana. Naħseb jiena s-sinjura mhix se tagħżel u xek, mhux se tagħżel ħalli ma nibqgħux fuq il-linja. Yes. Wara nofsinhar it-tajjeb, sinjura, ma jimpurtax, sinjura, dispjaċina ma kenniex post għal kulħadd ġewwa l-imsida. Tippreferi San Ġwan jew Birkirkara? All right, mela San Ġwan. Okay. Nirringrazzjawk ta' l-għażla tiegħek, sinjura, mbagħad inċemplulek aħna għal-iktar dettalji u informazzjoni tajjeb. Iva, it's off the main road minn dak prinċipali, mit-triq prinċipali wara ftit iktar l-isfel mill-Knisja ta' San Ġwan, ma mhux fil-main road waraja, ma ġemba jekk inti tila lej il-Knisja on your left fuq ix-xelluk. Hemm pjazza ċkejkna. Le, naħseb anka vannijiet hemm available trid tara skont minn fejn u xiex u fil-każ tkellem daqsxejn ma' sister ta' mal-iskola. All right, għad baqa' ċans għal Settembru ta'. Okay, thank you, Sinjura, grazzi. Mela Sinjura għażlet San Ġwan ukoll għandna deċiżjoni oħra. Aħna wasalna fit-tmiem ta' dan il-proċess li rigwarda l-bniet ta' dħul fl-iskejjel ta' St. Francis fl-ewwel sena kindergarten. Issa se ngħaddu għal proċess ieħor li rigwarda s-subien. Is-subien dħul ġewwa St. Francis imma din id-darba ġewwa Santa Lucia. Ma nafx kif qegħdin dwar il-ħin. Mela, dan suppost ħanibdew fis-sija dan il-proċess. Għalhekk se nifqu minn din it-trasmissjoni għax jonqos nofsija u neħdu pawsa u mbagħad inkomplu tajjeb. Nirringrazzjawkom tal-attenzjoni għal issa niltaqgħu ma' tfal ma' ġenituri ta' li ħedu sehem fil-Polza ta' Santa Lucia, għadħul fl-iskola ta' Santa Lucia jew fl-iskejjel oħra ta' St. Francis is-subien minn hawn nofsija oħra. Grazzi tal-attenzjoni.
Merħba bikom, sinjuri, u grazzi tal-li tinaqdu maħna sabiex intellaw din il-polza fost it-tfal, is-subien li jridu morru St. Francis Santa Lucia u sfortunatament għal-kem għanna 7 postijiet għanna 8 applikanti u mannix post għal 8 wieħed. Aħna nirringrazzjawkom ukoll li naqattu maħna l-biraħ lura sabiex għamilna l-laqa ta' preparazzjoni u informajnikom bis-situazzjoni li ninsabu fija u anka l-proċess li ħanimxu bih dolodu. Aħna l-ewwel parti ħajkonna żewġ polots, l-ewwel waħda fost dawk l-aħwa li jistgħu jkollhom post ġewwa St. Francis Santa Lucia, u mbagħad għal dak li jibqa' barra għal xi tfal oħra li wkoll għandhom ħuthom fi skejjel oħra ta' St. Francis ntellaw it-tieni polza u nofrulhom postijiet minn dawk li għandna ġewwa St. Francis Birkirkara u St. Francis ġewwa San Ġwan. Tajjeb, nibdew din il-laqgħa tagħna llum il-ħamis 16 ta' frar, il-ħin huwa s-sija ta' wara l-ofsinhar, nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. L-ewwel ħaġa nixtieq li nitolbu għat-tfal tagħkom dawn it-tfal ċkejknin eżist tagħkom li għadhom f'din l-età ta' żgħira u nitolbu għalikom ukoll fit-trobbija tagħkom lejn dawn it-tfal u anke għall-edukaturi li għad jieħdu ħsiebhom. Nixtieq li nitolbu wkoll għal dawk il-familji kollha li spiċċaw bla dar ġewwa t-Turkija u s-Sirja minħabba t-terremot li ġara il-ġimgħa l-oħra. Nitolbu s-Sitna Marija, Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitinbi, issa fis-sejja tal-mewt tagħna. Ġesu Giuseppi Marija itolbu għalina, fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Kif għattilkom fil-bidu ma nix ħafna għalfejn qogħdu ntawlu, aħna għandna din il-polza bejn it-8 aħwa li għandhom ħuthom St. Francis Santa Lucia, ħantellaw dawn it-8 applikanti, wieħed wara l-ieħor qegħdin propju kollha hawnhekk ġo din il-kaxxa. Tajjeb għandi s-Sinjura Kassar li tieħu ħsieb l-uffiċċju għadħul fl-iskejl tal-Knisja ma' ġenbi issa tella waħda wara l-oħra. Intom mill-ewwel taraw il-polza li titla u naqraw li mija, l-ewwel intellaw il-polza u mbagħad ħanċemplu l-ewwel 7 biex naraw jikkonfermaw x'l-għażla tagħhom għal St. Francis Santa Lucia. Għalhekk mingħajr ma noqogħdu nitilfu iktar ħin, santellaw il-polozz, ekku ġiġa tellat l-ewwel polza, naħħejna l-lakstu, issa tinfetaħ il-polza u dal-waqt nurikom minn se jkun dak li għad fl-ewwel post f'din il-polza u li huwa dak li huwa Houston Camilleri bin-numru 1838 1838 Camilleri Houston. Dan huwa il-number 1. Sewa, kif intellaw il-polza 8 polozz li għandna, ngħaddu mbagħad biex inċemplulkom. Issa għandna fit-tieni post lil Luigi Agius Cosby 2200 Agius Cosby Luigi. Dan huwa fin-number 2. Sewa. U ngħaddu għan-number 3, fin-number 3 għandna lil Jamie Paul Bondin bin-numru 1735 Bondin Jamie Paul. Dan huwa fit-tielet post. Tajjeb u issa ngħaddu għar-raba' post li huwa għal Mattias Kutajjar Mattias 1945 1945 Kutajjar Mattias. Dan huwa fil-raba' post. Sewa. Fil-raba' post, ekku, u ngħaddu issa għal dak li għad fil-5 post li huwa Nathan Vassallo 2083 Nathan Vassallo. Dan huwa il-number 5. Eksa ngħaddu għan number 6 li huwa dak li ħajkun fis-6 post li għandna lil Andreas Barun bin-numru 2063 Andreas Barun. Dan huwa n-numru 6. Sewa, dan huwa fin-numru 6 u sa fin-numru 7 għandna lil Jack Side bin-numru 2062 Side Jack 2062. Dan huwa fis-7 post, sewa. U
Sanaddu għal dak li għad fit-tmim post li huwa Matthew Piscopo. Matthew Piscopo li għandu n-numru 1897-1897 Piscopo Matthew. U dan ġi fil-tmin post. Infakkar li minn ma jaġiġ skola ta' Santa Lucia issa dan ikun fil-waiting list sewa għal dina l-iskola u koll li din il-lista tiġi pubblikata aktar il-qoddim. Ħanaqra r-riżultat mill-ġdid ta' kif ġew dawn it-tfal għal Santa Lucia. Fl-istess ħin nibdew nippreparaw biex inċemplu lil dik li ġew fl-ewwel post. Fl-ewwel post għandna lil Houston Camilleri bin-numru 1838, fit-tieni post għandna lil Luigi Agius Cosby bin-numru 2200, fit-tielet post għandna lil Jamie Paul Bondin bin-numru 1735, fil-raba post għandna lil Mattias Kutajjar bin-numru 1945, fil-ħames post għandna lil Nathan Vassallo bin-numru 2083, fil-sitt post għandna lil Andreas Barun bin-numru 2063, fil-seba post għandna lil Jack Said bin-numru 2062, u fit-tmien post għandna lil Matthew Piscopo bin-numru 1897. Naħseb fuq il-linja għandna lil Signora Houston, Signora Camilleri, il-mama ta' Houston, nittamaw li qiegħda fuq il-linja tkun magħna daqsxejn, naraw tikkonfermax l-għażla tagħha għal Santa Lucia jew le. Tajjeb, nistennew dan. Ninformakom li din it-trasmissjoni qiegħda ssir bis-saħħa ta' media group tal-Knisja, Father Stefan u għanna l-Sara u kol maħna li titrasmettu dawn il-post dina trasmissjoni. Recording ta' din il-trasmissjoni jibqa available għad dispozizjoni ta'kom fuq il-website tal-Knisja, Knisja Temti fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, tajjeb. Tajjeb. Nċemplu bħalissa li dik li qiegħda fl-ewwel post il-mama ta' Houston Camilleri. X'jiġifieri? Hello, Signora Camilleri. Hello, mhix qed nisma' jiena, ma Assan ħannara għadin it-telefon fil-każ. Forsi ma daħlet innix il-linja. Hello, hello, ħannara ftit. Hello, Signora. Hello, ma nafġara xi ħaġa, okay. Tista' tgħidli daqsxejn għal Houston jekk se tikkonferma Santa Lucia? Tikkonferma Santa Lucia, grazzi Signora, napprezza. Thank you, bye. Okay. Issa tinċemplu t-tieni post għandna lill-mama ta' Luigi Cosby Agius, tajjeb. Jekku Santa Lucia. Mela konti tnajdilkom li aħna nħallu r-recording ta' din it-trasmissjoni fuq il-website tal-Knisja, fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, anka noħorġu r-riżultat, anka nibatulkom email fejn tkunu tikkonfermaw l-għażla li intom qegħdin tagħmlu bħalissa, tajjeb. Aħna nkompli dejjem nikbulkom permezz tal-email jekk ikun hemm bżonn anke tistgħu ċemplulna fuq l-uffiċċji tagħna fit-ħinijiet tal-uffiċċju fin-numru li għandna d-dispożizzjoni tagħkom. Fakkarkom li aħna bħal uffiċċju nieħdu ħsieb idħul kemm fl-ewwel sena kindergarten, kemm fit-tieni sena kindergarten, anke fit-tielet fil-ewwel sena sekondarja. Signora Agius, yes, għal Luigi tikkonferma Santa Lucia. Grazzi Signora, nirringrazzja. Viva, Cynthia.Cassar@maltadiocese.org. All right? Hello? Naħseb tlifni għas-Sinjura. Fil-kas nċemplu l-ek wara, Sinjura, għadek is-segwina fuq il-telefon, unkun nistaw natuk l-informazzjoni li inti għandek bżon.
Issa numru 3, Jamie Paul Bondin, naħseb il-linja mhux qed tidħol. Hello, yes, sajdlu Sinjura? Tikkonferma Santa Lucia wkoll, grazzi Sinjura. Grazzi, bye bye. Mela s-Sinjura il-mamma ta' Jamie Paul Bondin ikkonfermatu koll l-għażla tagħha Santa Lucia u issa ngħaddu għal dik li qiegħda t-tifel li qiegħed ir-raba' post Mattias Kutajjar. Ħannaraw tikkonfermanix l-għażla tagħha Santa Lucia tajjeb. Mbagħad ngħaddu wara l-mamma ta' Nathan Vassallo. Nimxu waħda wara l-oħra u naraw kif immorru. Okay. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Sinjura, hello, wara nofsinhar it-tajjeb. Tikkonferma l-għażla tiegħek għal Santa Lucia għal Matthew Kutajjar? Mattias Kutajjar. Mattias. Iva, Santa Lucia. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Ekku dak kanna għazla telefonat oħra sanaddu għal dak li għad fil-5 post għanna l-Nathan Vassallo għanna rawxin wara f'sinar it-tajjeb Sinjura Vassallo. Good afternoon. Santa Lucia, grazzi ta' napprezzaw ta' grazzi tal-kooperazzjoni ta'kom. U issa naddu issa dak li għedha fis-6 post il-mamma ta' Andreas Barun. Ħannaraw tikkonfermanix l-għażla tagħha għal Santa Lucia tajjeb. Kif kont ngħidilkom aħna wara li nagħlqu dan il-proċess fil-ġranet li ġejjin nibatulkom email sabiex nikkonfermaw bil-miktub dawn l-għażliet li intom tagħmlu. Anke nitolbukom tikkonfermaw il-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola. Sinjura Barun wara nofsinhar it-tajjeb. Mela tikkonferma Santa Lucia. Grazzi Sinjura, grazzi napprezzata, grazzi. Issa ngħaddu għal dak li ġie fis-7 post, Jack Side tinċemplu lill-mama tiegħu tajjeb biex naraw tikkonfermax ukoll l-għażla tagħha għal Santa Lucia. Hekk kif illestu din il-polza mbagħad ħanaddu għal polza oħra, nitolbukom wara nifqu daqsxejn sakemm nippreparaw minn polza għall-oħra ta' ħannaraw il-Sinjura Sajd, il-wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura, tikkonferma, grazzi Sinjura, grazzi. Mela, hekk ċempilna l-7 applikanti li ġew fl-ewwel 7 postijiet f'din il-polza u s-7 li huma konfermaw li ħajażlu Santa Lucia, St. Francis Santa Lucia. Għalhekk issa dak li ġie fit-8 post, Matthew Piscopo, il-polza tiegħu ħad iżdied ma' it-tfal l-oħra, 4 it-tfal oħra li ħuthom ukoll qegħdin f'xi skola oħra ta' St. Francis. U dawn il-5 ħajħdu sem f'polza u għandhom l-għażla għandna 2 postijiet ġewwa Birkirkara u 7 postijiet ġewwa San Ġwan tajjeb. Naraw se tkun l-għażla tagħhom, naraw l-ewwel intellaw il-polza ovvjament. U mbagħad wara inċemplu waħda wara l-oħra u naraw xi jkunu l-għażliet tagħkom. Naħseb issa ma nafx jekk hux nistgħu nkomplu jew m'hemmx għalfejn nistgħu nkomplu m'hemmx għalfejn nifqu mit-trasmissjoni. Tajjeb ħantellaw issa il-polza bejn dawn il-5 subien kif tistgħu taraw hawnhekk għandna il-5 applikanti. Ħanitlob is-Sinjura Kassar sabiex ittella il-polza bejnietom. Ups, qabżit li waħda, ħanerġgħu nħawduhom. U da. Nistgħu nibdew il-polots. Ekku ħannaraw min se jkun fl-ewwel wieħed fost dawn il-5 titfal. Ekku l-ewwel wieħed huwa Dean Lombardi bin-numru 1702. Dean Lombardi 1702 dan ġi fin-number 1 tajjeb u issa naraw min ġi fin-numru 2 u fin-numru 2 għandna lil Nathan Xikluna 1788 Nathan Xikluna dan ġi fin-numru 2 u ekku se ngħaddu għal dak li ġi fin-numru 3. U fit-numru 3 għandna lil Jack Sherry 1534.
Jack Sherry ġi fit-tielet post, issa ħantellaw il-polza bejn l-aħħar tnejn u ħannaraw min ġi fir-raba post. U fir-raba post issa għandna lil Matthew Piscopo. Matthew Piscopo bin-numru 1897. 1897 Matthew Piscopo. Dan fir-raba post. U issa ngħaddu għal dak li ġie fil-ħames post. U fil-ħames post għanna lil Denzel Kauki. Kauki Denzel 2234 2234 Denzel Kauki. Fil-ħames post għanna lil Denzel Kauki. Dawk kienu l-ħames applikanti li għandhom xi ħuthom fil-skola ta' St. Francis għadħul fl-ewwel sena kindergarten. Ħanajt min kienu u nibdew nċemplulhom ukoll biex naraw sa tkun l-għażla tagħhom. Fl-ewwel post għandna lil Dean Lombardi, fit-tieni post għandna lil Nathan Xikluna, fit-tielet post għandna lil Jack Sherry, fir-raba' post għandna lil Matthew Piscopo u fil-ħames post għandna lil Denzel Kauki. Propju bħalissa din inċemplu lil mama ta' Dean Lombardi, ħannaraw x'inhu l-għażla tagħha. Nittamaw li naqbdu għamalaj, nispiraw li għeda s-segwina u kol fuq waqt din it-transmissjoni online li jintom id-segwu mill-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Dawn ir-riżultati ta' dawn il-polot jiġu pubblikati u kol fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja li sibuha fil-website tal-Knisja, knisja.mt jew church.mt. Tajjeb, fakkaru koll li għandkom il-possibilità li tieħdu kol sem fil-polza ġenerali bħala applikanti oħra u koll jekk intom tixtiequ. Tajjeb, u s-intendi aħna kull sena jkollna il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja, ġifieri min forsi din is-sena ma ħarx l-iskola li jwaxta ikun jista' japplika s-sena d-dieħla għadħul fit-tieni sena kindergarten. Il-regolamenti għadħul fl-iskejjel tal-Knisja nippubblikawhom dejjem bejn wieħed u ieħor lejn it-tielet ġimgħa ta' Novembru u hemmhekk ikun hemm id-dettalji kollha. Bħala applikanti li jkollkom ħuthom fl-iskola tal-Knisja sewwa l-applikazzjonijiet ikunu lejn l-aħħar ta' Novembru bidu ta' Diċembru. Dan importanti li wieħed isiru fil-ħin għaliex mbagħad konna nagħlqu u ngħaddu l-proċess jibqa' miexi sewwa ma nistgħux nibqgħu nistennew xi ħadd li ma japplikax fil-ħin għaliex ikollna xogħol ieħor u nies oħra li qegħdin jistennew. Għalhekk għandna katina ħafna xogħol wara xulxin u jkollna bżonn ir-risposti tagħkom u li kollox ikun infurmat. Aħna bħalissa qegħdin inċemplu lil mama ta' Dean Lombardi u dina tista' tagħżel jew St. Francis Birkirkara jew St. Francis San Juan. Għanna xi diffikultà biex naqbdu din is-sinjura, fil-każ nerġgħu nippruvaw ta'. Daw. All right. Jgħidu li propju bħalissa forsi dak li jkun mhuwiex ħin ideali li kif taqbad tajt, sir tinċemplu l-kom għaliex tkunu għadin tiġbru l-tfal l-oħra minn xi skola. Jiddispjaċina ta' dan l-inconvenient, imma milli derissa badnija u dal-waqt tkun magħna u tkun tista' tgħidilna l-għażla tagħha jekk St. Francis Birkirkara jew St. Francis San Juan. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura Lombardi. Mela, għal din St. Francis Birkirkara u San Juan? Birkirkara, grazzi ta' Sinjura. Grazzi, napprezza, grazzi, babaj. Mela, l-ewwel għażla hija għal Birkirkara u minn żewġ postijiet li kellna Birkirkara intieħed l-ewwel wieħed u jfisser li baqgħna post Birkirkara u 7 postijiet ġewwa San Juan. Fakkar ukoll li kif informajnikom fil-laqgħa li kellna jumejn ilu, kellna applikant li biżbal xtaq jibgħat it-tifel tiegħu l-imsida ma niżlu Birkirkara, però dan issa ħajtniżżel fuq il-waiting list ikun fl-ewwel post għall-imsida tajjeb. U fil-każ jinħoloq jekk dan jiċċaqlaq, jekk għallis ikun jiċċaqlaq lejn Birkirkara jinħoloq post ieħor Birkirkara, ma dan jiddependi
jekk ikonni xi kanċellazzjonijiet jew le. Dan il-kanċellazzjonijiet li iktar li jsiru jkun lejn is-sajf, jiġifieri mhux f'dan iż-żmien li għaddejn bil-polot, iktar ma ħafna iktar il-qudiem. Aħna dejjem inċemplu lilkom il-ġenituri tajjeb u nippruvaw minn kollox sabiex nikkuntattjawkom. U dejjem irnexxinna naqbdu lil min kien imissu fil-polza, ma naqbżu lil ħadd nibqgħu nippersistu sakemm naqbdukom. Jekk għalli jista' jkun tibdlu xi numri tat-telefon jew xi l-email jew xi ħaġa, dejjem nitolbukom tinfurmawna biex aħna nkunu dejjem nistgħu nikkuntattjawkom mingħajr ħafna taħbit żejjed. Napprezzaw ħafna li l-kooperazzjoni tagħkom għaliex tidu żommu quddiem għajnejkom li aħna b'kollox ikollna mal-4,000 applikazzjoni f'dan il-proċess għaliex huwa proċess li jinkludi l-iskejjel tal-Knisja kollha mal-44 skola u anke dħul f'diversi livelli. Għandna lill-mama ta' Nathan Xikluna fuq il-linja wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Nathan Birkirkara jew San Juan? Birkirkara, nirringrazzjak, Sinjura. Thank you, mela, bye-bye. Mela s-Sinjura għażlet Birkirkara u hekk iż-żewġ postijiet li kellna Birkirkara imtlew ukoll. Issa baqgħanna 3 applikanti, għandna lil Jack Sherry, lil Matthew Piscopo, lil Denzel Kawki, tajjeb li ħanċemplulhom u l-għażla li jistgħu jagħmlu hija San Juan, St. Francis San Juan. Ħanaraw sa jkunu l-għażliet tagħhom, qegħdin ċemplu bħalissa lil mamma ta' Jack Sherry. Ħanaraw jekk tażilx tibgħat it-tifel tagħha St. Francis San Juan. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura Sherry. Hello. Good afternoon. X'taħseb St. Francis San Juan? Tajjeb. Grazzi, Sinjura, napprezzaw. Grazzi. Bye. Mela s-Sinjura nżiet ukoll St. Francis San Juan għal Jack Sherry. Issa din inċemplu l-mama ta' Matthew Piscopo. Tajjeb, ħannaraw jekk post tajjeb ukoll għal Matthew Piscopo, tajjeb. Ħannaraw x'għadku. Naqbduha propju bħalissa s-Sinjura Piscopo wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Hello. Yes, Matthew San Juan. Yes, tajjeb San Juan, tajjeb, nirringrazzjak, thank you, Sinjura, grazzi tikkonfermanna li San Juan. Grazzi, proset, grazzi ħafna, napprezzaw. U issa, bye. Issa tinċemplu il-mama ta' Denzel Kawki, ħannaraw jekk ukoll tikkonfermannix l-għażla tagħha għal St. Francis San Juan, baqgħna dan il-post ukoll ġewwa St. Francis San Juan. Aħna dal-waqt nagħlqu din it-trasmissjoni mill-Kurja tal-Arċisqof hawnhekk il-Furjana qegħdin fir-refitorju sa tant sabiħ ta' dina l-Kurja li mijiet ta' snin ilu meta mbniet fi żmien il-kavallieri mill-Patrijiet Ġiżwiti kienet dar tal-irtiri. U llum għamlet żmien ukoll bħala skola skola tal-Arċisqof sewwa bħala seminarju tal-Arċisqof u kien is-seminarju wkoll u llum hija l-kurja l-uffiċċji tal-Kurja tal-Arċisqof Malta, tajjeb tad-Djoċesi ta' Malta. Tinċemplu bħalissa nitkellmu mas-Sinjura Kawki jekk tażilx St. Francis San Juan jew le, propju tinkellmu nittamaw li tagħtina l-għażla tagħhom jew le. Jekk ikolkom bżonn iktar informazzjoni tkunu dejjem tistgħu ċemplulna l-uffiċċju tagħna mill-ħinijiet tal-uffiċċju, l-uffiċċju tagħna llum madux fil-Kurja tal-Arċisqof, sa s-sena l-oħra konna naħdmu anke aħna minn dawn l-uffiċċji, imma llum nistgħu naħdmu minn ġewwa l-uffiċċju ġewwa Ħalbalzan. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura Kawki, Sur Kawki, mela għal San Juan tajjeb għal Denzel. All right, aħna nizluħ, likes għandek raġun. Ħan nizluħ San Juan, mbagħad kellimna fil-każ. Għalhekk jekk ikonna kanċellazzjoni minn Santa Luċija intom qegħdin fuq il-waiting list
u nċemplu l-kom mill-ewwel ta' all right, ok, nirringrazzjawk, Sinjura, grazzi, bye bye. Mela s-Sinjur naħseb jien huwa dak li maħax post ġewwa Santa Lucia wkoll ovvjament hemm daqsxejn ta' distanza biex wieħed anke daw it-tfal għadhom feta żgħira ta' 3 snin biex kull filgħodu wkoll imorru jaqsmu nofs Malta biex miż-Żejtun imorru ġewwa San Ġwan. Hekk għalaqna dan il-proċess għal daw il-postijiet ġewwa San Ġwan, nirringrazzjakom tal-kollaborazzjoni tagħkom, nirringrazzja wkoll it-tim ta' Miss Cynthia Kassar għall-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja, nirringrazzja wkoll it-tim ta' Father Stefan li għenuna fit-trasmissjoni u anka l-nies oħra kemm fil-Kurja tal-Arċisqof u anka fl-uffiċċju tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija li jagħtuna s-sapport tagħhom. Grazzi lilkom ukoll u l-ġurnata tajba lil kulħadd.